مرحبا لكم ونلقاكم على البروغرام I love you مالتا جنتي انتي اللوم جينا في اللوكال تا بير كير كارا بير زبوجا زون اش اياد بلا نوتشار لسكوزاني عندك راجون انتي بير كير كارا بير زبوجا بير زبوجا جاي من زوج كلمات بير وزبوجا الكلمة بور تفسر أرت يومودية أش بور أو من يد بور زبوجة من يد بور من فلوك بير عليك بير زبوجة تستا تفسر يو بير مملي بالزبوج يو أرت تا زبوج الموتو تا بير زبوجة هو باتشي وصحة لكل حد Ġenna l-kol sejrin Per estantam l-San Pietro Dam zgur jibqa waddejjin O prete bej F-moħ istampata Għalli xemħat l-ewel majnata Inħobbok Bil-wis mux ftit Intija Ġu qalbi Niftakar fik Iva lilek Inħobbok Iva lilek Niftakar fik Aċċuti Tfarraġni Nistabar bik Iva lilek Inħobbu Iva lilek
jassar dak il-moment li inti tkun tiegħi għalejjem ħdejk iva lilek il-ħobbu Mela, edin għawek fil-lokal ta' Birżebbuġa u maħna għanna il-sindku tal-lokal il-sur Joseph Farrugia maruf para il-Riki u għanna lil Tony Roberts li juwa konsillier għawek u daw ħajkelmuna fuq il-lokal ta' Birżebbuġa Eħja, paħna ġo Birżebbuġa għanna affarijiet li huma storiċi ħafna għalmu għal-Mużew tar-Dalam li tidħol xafiħ ta' għaxqa kbira jiġu ħafna turisti, żuruh, ħafna Maltin żuruh meta jaraw dak l-annimali bbażmati ta' żmien il-qedem. Faċċata ta' dan il-mużew sar żvilupp enormi li hemmhekk sar pajjiż ieħor li llum qabżu iktar minn elf ruħ. Ftit passi bogħod tara il-mużew il-monument ta' Borċ in-Nadu li aħna l-Kunsell qed nirsistu ħafna biex ieħu l-ħajja. Ftit passi bogħod minn dal mużew tar-Dalam tara Villa Romana. Li l-istess il-Kunsellijiet jinsisti ħafna biex nerġgħu intu għall-ħajja li kellha għalkemm għadha ħajja hija ta' teżisti. Ma l-Kunsellijiet jaħdem ħafna biex nerġgħu intu għall-ħajja biex dawk it-turisti li ġew f'Malta, dawk il-barranin li ġew f'Malta u l-Maltin qed jaraw xi ħaġa ta' meta kont nitrabba jiena 60 sena ilu. Faċċata tar-Dalam l-iżvilupp li sar ġifieri dak il-qajjenza hemmhekk jgħidulu. Faċċata tar-Dalam jgħidulu l-qajjenza. L-qajjenza u t-tankiet tal-gass hu hekk dawk. It-tankiet tal-gass qiegħdin fil-qajjenza. Jamlu ma Birżebbuġa? Jamlu ma Birżebbuġa, ta' zgur. Issa hemm pjan li jekk il-bambini rrid daw l-aħħar snin li ġejjin, hemm pjan li t-tankiet tal-gas imorru ġewwa Birżebbuġa stess imma f'żona imbeda mill-poplu. In-naħa tagħu tixfaqqa. Mela ħa nitkellmu fuq il-ħajja f'Birżebbuġa, il-popolazzjoni Birżebbuġa u kif inbidel kollox ma' żminijiet. Birżebbuġa li kienet post fl-antik isu kellha 1500 nies. Mbagħad tiżdied bis-6,000. Issa wasalna li Birżebbuġa għandha rib id-9,000 ruħ. U fis-sajf ikolna rib it-12,000 ruħ. Għandna wkoll ġo Birżebbuġa sar Freeport. Dar Freeport huwa ċentru kummerċjali kbir. U minn ġo Birżebbuġa għaddu ħafna nies speċjalment qed jagħmel xi business fil-Freeport, fil-Freeport sorry. U għandna anki postijiet divertiment. Ħan nitkellmu fuq il-Beta San Giorgio, ġifieri x'kien fl-antik forsi kemm kienet popolari, illum għadix popolari, x'inbidel u x'ma nbidilx fiha. Għal nies li telqu minn Malta, dak l-emigranti, isu 1950-1960s, il-Beta San Giorgio inbidlet. Ikan ħan nibdew minn fejn kien il-Dawdels Hotel, dak ispiċċa. Però taħtu hemm tant promenad sabiħa li waħed jistiqbad jimxi minn. Jgħaddi mill-Beta San Giorgio ibqa' sejjer. Sawit il-buni fl-axħar tawit il-buni. Il-bajet ta' San Giorgio ġiet mimlija kollha cabin cruisers u dana dal-affarijiet li jużhom ċertu nies li Alla jberek għandhom ħjeta flus. Il-bajja bħala bajja ġifieri fejn ir-ramel. Għadha popolari da' skemm kienet popolari qabel? Il-bajja fejn ir-ramel għadha popolari qabel, anzi żdiedet, anzi żdiedet, qed jinżlu ħafna nies. U issa n-nies bħalma kienu qabel fis-sajf ikollna kwantità eluf ta' nies li ġew mhu ġo Birżebbuġa. Għaliex il-bajja tant saret sabiħa. Ir-ramla kibret qisu daqs 20 darba milli kienet.
قبل ما تقبط الرملة بالمية نعم جين تان سبيح الجين مملي يكون مملي بالفيوري يكون عم السجر تحت الدك ومبعد في الطرف تدع جنين أنا بوست ده البوست إيه سيح الجريك تياتر بدال الجريك تياتر احنا الكونسيلي عمل اكتبتايت كبار سو سبيشالمنت امك نعملو لك السيح يوم برزابوجا اسا ساري اتكونا ودينا كانت هديه تاسينكلو جوزيبي فاروجا ادي كنا الجوسترا الجوسترا هي الاوجيت اللي كنا انتيك خفنا ورجينا من سنتايلو دينا الجوسترا وكل ادي كنا ذكرى دولا الخجيجا تا سان جوان داك نوافيت انتيكي ودخل سان جوان بدينا هذا السنه الجفريجا نحبر متى يسيرو داو الداتي تاع الجوسترا وتاع الخجيجا الداتي تاع الجوسترا يصيرون بس 6 و 7 سبتمبر تاع الجوسترا و تاع الهوجيجا و تاع الهوجيجا على جونيو تكون على جونيو يصيروا على 26 تاع جونيو و فوق دالا فيت السينكتو يستعد لكم خفنا فيت اخرى وكل ننسابو هواك في الجنين اللي يعمل دان الكونسيل وهو كل الباند اللي وراينا وصاينا دا البروغرام كيف هو الباند اللي وما وخات مشاحيان الباند الواحدة يو من هاي مبوتاني ما منافش في مارة ديك سون اي مبوتاني واحدة اي مشيك مبوتاني فوق الباند لاتليك I'm going back to the Maltese Islands. I'm beautiful. Mela tħalna un kanti sur John Greg li għu Berzebuġa u li id-delizzju tiegħu huwa. Dana interċerb linja. Dana hobby li ma tantx tara bħalu. Almenu jiena ma tqajtx miegħu. Fam qed tara hawnhekk. Aw il-bajja ta' Berzebuġa kif kienet u fil-preżent qiegħda mod ieħor għax naħu r-ramel u għamlu ġnien. Dak huwa magħmul ġifieri minn xiex? Mill-injam, mill-fuljetta, l-kelma tal-injama għax tkun irqija ħafna bħalma iktar quddiem ħanoriku għax tkun mela tsir dam wieħed huwa injam naturali tas-siġar. Ġifieri maqtuq. Tpenġi, tpenġi u dejjem toħloq id-disin li jkollok moħħok ġifieri. In-njam biċ-ċizzar ġifieri. Biċ-ċizzar bil-Stanley Line. Bil-biskik inżar. There's nothing left to see. I've seen all the splendor. All the thrills I've known. But my heart keeps on calling. Mela, palma taf huwa verament ċol interessanti u jiena ħadt l-opportunità ġejt beħdej John ħajprovaj fehmna naqra kif isiru l-affarijiet. Mela John ajja nibdew kif isiru l-ewwel qed naħseb jina titpinġi u x'hekk qabel ma jsiru l-affarijiet. Dan xogħol tal-injam. Ma m'hemmx xejn li mhux realtà ġifieri, jekk għandek kulur, jekk għandek kulur tuża l-kulur tal-injam. Abbijat, skur, ecc. Fil-fat, għawnek għetna raw il-differenza tal-injam, mux ek? Istoħor ċiddellijiet. Issa jena, għam għettara għawek, xej ma narmi. Kollu xizzom. Dan kollu xoħol li kont naqta unżommu. Għax kollin kolla xalli s-sib. N-sib, n-sib, xnam għabijat. U għawnek għetna raw kif ħatibda u għet mill. Sawek etna dan huwa pajsa ġolimdina, gallerija, hemm ħafna bien istoriku hemm u jien qed noħloq dak li rajt. Qed tifhem, ġifieri niċijaw, impenġija, forsi nħu xi sketches dak din hemmhekk biex verjhom kellha xi tratti. Għax ma tistax iċċib kollox id-dettalj. Eżatt, mela bħalma nafu ti tkun taf tpinġi l-ewwel nies u x'hekk. Naturalment. Mbagħad tibda toħloq. Issa jiena ħatta ġifieri ċappen ġejta. U għadix bi kbira li jinu miexi fix-xogħol forsi nbidda xi ftit. Qed tifhem. Imma l-idea l-idea hemm tkun. Mela, ħalil, kemm ilek f'dan ix-xogħol inti?
da xogħol inni ħafna jiena meta kont tifel ġifieri dejjem bdejt il-lapes u l-indirink ġifieri bil-pinna dak kont nagħmlu ġifieri. Ġifieri kemm għaddaw żmien, għadda żmien. Ahimej, ja għandi 73 ta' ġifieri, żmien għadda bil-fors. Biss dejjem ħloq, dejjem ipprovajt nagħmel xi ħaġa iktar milli għamilt qabel. Tara wek. Daħħar bieċar jtnamel għannu fitijiet. Lew jtnamel għamil ta' tfal għandhom partita. Issa dana fadalli l-axħar neputi li għamil l-ewwel tqalbina fil-ġunju. Qed ippreparajt lhom kwatru. Dana mhux palan kwatru, dana kienu santi li jagħtu fil-preċed. Illum il-ġurnata m'għadhomx isiru b'dak is-stil. Kollox modern. Orret, mela bħalma tafu huwa verament xogħol interessanti u hija snajja li naħseb jiena jekk ma jkunx hawn xi ħadd bħal dan ir-raġel ma' żmien se tintilef żgur. Mela nirringrazzjaw is-Sur John Grech tal-li għana fid-dar tiegħu u urina l-hobby sabiħ li għandu hawnhekk. Għandek xi nies jiġu minnek l-Awstralja John? Iva, għandi tal-familja, ġifieri mhux viċini, ġifieri dawn huma kuġini. U nsellmu l-emigranti kollha. Żgur nsemmilhom ħafna l-Maltin kollha għamlu l-aħjar ħaġa li setgħu għamlu f'ħajjithom għax li mhux li tgħix post ieħor, imma li tieħu l-kultura Maltija. Postijiet oħra, dina aħna anki l-familji tagħna u t-tfal tagħna il-qoddim isibuha ħafna. Għax Malta hija dejjem kienet ġawra li toffri affarijiet lid-dinja kollha. Tmur fejn tmur għandek is-sib Malti u l-lingwa Maltija. Grazzi. Ningrazzjak. A night I remember a little darker girl. Her memory's haunting me, sets my heart to whirl. How she cried when I left her. Kul filaxija jiltaqgħu tliet tirġiel twajba imdaħla fiż-żmien. Edina hawnhekk ħdejn is-Sur Alfred Kembri li qaluli jaf ħafna fuq Birżebbuġa. Taf ħafna xi ġifieri. Għax naħafnu. Storja ġifieri. Għax jiena ġifieri minn hawn isfel u missieri kien anzjan diltat fuq Birżebbuġa. Fil-każu l-Knisja ma kien iġġejja t-tuntir, kien iġġejja t-tirġetta. Issa ħadha missieri hawn pjazza kbira llu. Meta kienu qed jibnu l-bini mis-sieri mar l-Planning Authority u ma ħallihomx jibnuha għal ikoll lum la pjazza aħna. Alright? Oħra, mbagħad hawnhekk sar tuntir magħluq bil-Ballabostri, jien għamel komplejn mal-Kappellan u għamel hekk ibnu. Għax bil-Ballabostri magħluq hekk tara minn kulhom kien. Dak dewwa hu xogħli. Għandna bini. Għan saqsik xi ħaġa xi knisja qed nara daqsxejn stramb waħdek nies oħra. Dik kif għandha dak għajja u forsi. Le, għax nieħor ħadduħ il-gudja x'għad tal-gudja bitlieta. X'inhi r-raġuni li għandha kamp nar. Għalu hemm knisja bħala barra kamp nar wieħed. Billi jgħid ta' San Pietru għamlu kamp nar wieħed. Sewa, u għaliex alloġġ wieħed ukoll? Għax kamp nar wieħed għandu. U tkun inutli bżewġ alloġġi u juru l-istess ħin. U x-xogħol tagħha dik tela bil-bejjem, bis-sinja, pro-kirwinċijiet. Kemm ilha dik knisja? Din ilha dieħla li jgħidli. 80 sena? Ija. 80 sena sewwa. Għax 5 sena li minn għalik għamlu 75. U għandek idea ilha lix hawnhekk huwa l-post ta' San Pietru? Għax sajiet hu. Se post il-baħru. Se post San Pietru qiegħda ma sarx lok. Eżatt. Ma sarx lok għandhom il-festa l-oħra, għażilna San Pietru hawnhekk aħna. Għax ebbe San Pietru Frantik kien ma sarx lok.
طيب taħdem fuq ġebla Malti, għajdi xinti taħmen sabiħ? Dina ġeja lavura l-kopla, li ġebu l-gazin. Mela l-gazin ikun fiħ kopla? F'dat sens, namlu l-wahda, najwa. Sewa, u din hija rodda li taħdem bi għallura? Dina biex toħorġu l-lavur tal-ġebla. Biex joħorġu dawn it-tondi għara ma taqtarix subajja? Lilla, tamlu tal-plastik fil-kas. Sewa. Kemm id-dum taħdem fuq ġebla bħaldi? Di għandek xi ħames sijiet. Għalija xi ngħadni ġdid. Eħe, ma tanċ ti diħanna. Mużmin, kemm fix-xogħol. Roset, il-ħidma tajba. Mela, edina u għek jisuf il-nofs ta' Birżebbuġa, u fej xell. Fej xell, għalx xej dulu ta' xell. Għax għawnek fej jaħznu l-petrol. Għadhom jaħznu l-petrol. Għadhom jaħznu l-petrol, jidru t-tankiet emmek. U għabel l-bibkin emmek, ġiħlu jisamlu ħaw. U għawnek kellom rane. Rampa, rampa. Rampa. Biex jitelu d-drame bl-dej. Fizmin l-antik. Fizmin l-antik. Fil 199. Sewa. Għazak jila għawnek di. U Isom badam wara ġedak li jortu il-tankijiet, il-tankers maħħom ġiħottu l-petrol. Iktar modern speċi. Li għedin jazahur. Kemm ilom li għamlu ħdak? Dak, dak minna li għajina niftakar, niftakar. Xie kemm snin, ilu 30 sena? Mela, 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 anka sebejn ilu. Għax dik l-ewel kien saw, jifimni l-aw. Bata għu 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 Għed jihdej il-biċ tal-water polo, unna jilek il-verita kiku għaw naqra xemxiktan inżel nom naqra jiena. Ma, il-bart l-lum ukoll. Xanna, xtajdinna fuq il-biċ tal-water polo? Fuq il-biċ tal-water polo, kien jiġu b'diwa, jaslu n-naċ, u muta għarżu għom, jiġi jaslu f'su n-naċ għawnek. Għawnek jisibu għu t-naċ. Kienu jaslu għom fil-biċ tal-water polo? U ma kienu għu t-polo, kienu mblat, u kien mblat. U ġifinx kienu għu il-raħħala? Il-biċ, f'62 mamur. Malmu fi 62, u il-tim tal-water polo ġifiri għadu jesisti għu? Les, kien ma jesbitċissa. Ejja. Nothing, nothing. Ma ma jaffu xjomu forsi għu? Laħseb l-għu jgħu jgħu. Tajjaba u koll. Mela, ovvjament, f'kull raħal dejjem issib xi karattru u karattru gustus ħafna u għek ġobir Żebbuġa u għaġiljan li kull jħat jafu bħala ġillu, vero ġillu? Veru, veru. U inti tħob tajt iċċajt, vero ġillu? Jena najt il-ġokes u għandha ħafna barranin jiġu bil-holiday u fil-marx ta' fil-od u fil-festa jiġu l-videos un bat ixandru hemmek mi ta' jmorru. Mela, mela, kien hemm xi ħa marretant id-dentist, għatlu ġejt biex tagħmel iżew sinni ġodda. Allo, għartlu ta' xoħod li dentista xim bil-pensjoni. Allo, poġġijem mari, poġġijem mari. U poġġiet, għamil omla, insomma, ħanna għata zmin. Għamet, għartlu għarbżonnijiet għakkem ġew sew. Għartlu xandintik, għalla ġipa xalliri bis. Tatu la xalliri, għartlu għarbżonnijiet tijak. Ħataqbat il-bib biex toħroċ il-barra. U kif ħatoħroċ għamil la xalliri u d-dim il-bozza, il-dentist. Alla mari, ej għalaw. Għartlu ġara. Alla di laxa li rifalza, għatlu għara liħur, me lasrim biex polu tsaħmil tom li għatlu. Malta,
u anke l-om nebos għaddew fil-ħin il-nijaw satejn u s-satejja skur li wasalt kiku bil-mixit la tal-linja jaqbillet jitmur fejn tmur tal-linja jaqbillet għax tasal zgur Mela ħdejja hawnhekk għandi lill-Sur Emmanuel Muscat. Insellim lek. Insellim lek jif merħba lek ukoll. Mela Sur Emmanuel Muscat jagħmel għandu hobby verament sabiħ. Craft modeling. Craft modeling. Ġifieri xi jikkonsisti da? Kollox tal-linja, affarijiet immodella fuq linja. Mela. Hawnhekk bħalma tafu qed taraw il-karozzi tal-linja. Bdejna minn ta' Birżebbuġa. U l-oħra hija? L-istess, ta' Kalafrana, però. Però dik l-ewwel waħda ħadmet minn 1905 wara t-trim sa 1931 l-aħħar. U il-kulur tal-kastellini l-antika. Kollha kuluri, għax issa ħajal u 30 senek il-kuluriti. U daw kemm ilek li jagħmilthom inti? Daw inni daqs sena u nofs hekk nilab nimmodellahom. Fuq in-naħa l-oħra tagħna nsibu li għandek ħafna. Ir-rut kollha, r-rut basis kollha kif kienu qabel. Daw kollha r-rut basis taż-żejtun, tal-gudja, ta' bormla, kollha, ħaż-żebbuġ, di tal-posta, pereżempju, l-Gowżowmejl. Di ilha wieqfa mis-65. Sa 1965 tal-Gowżowmejl kienu l-posta għawdex kienu jitallaw għabdak ix-xaraban. Issa meta tagħmel karozza, kemm tieħu żmien biex tagħmel? Ġilindum 2 months, 3 months. Jiddependi, u tipprova tagħmel id-dettalji eżatti, iva, kemm jista' jkun eżatt. Kollox għax. L-iskejl modeling kemm hemm jikkonsisti qed tifhem. In-numri li qed naraw fuqhom huma numri. Le, l-istess numri. L-istess numri. U anke l-ħġieġ ħġieġ jiġri sit rexin. Intihom il-dan kollox. Kollox eżatt. Kemm jista' jkun, hej. Għax għalek sabiex hemm. Interessanti ħafna. Mela, palma lajna dawk il-karozzi li huma l-antiki, issa qed taħdem fuq waħda moderna. Il-King Long, eħe, il-modern. Ħadd tispjegalna ftit kif tibda x-xogħol kif tagħmilha. Dak l-ewwel niskaljah. Not il-pilastri namlu fuq il-di. Fuq il-kartun? Eħe. Not per eżempju individwalu kollox, ġieċoli biex inqatta u dejjem biex iġibu u nara fajnija, per eżempju dak wisa ġej tajjeb mill-għoli, mill-wisa, minn kullum kienet, tifhem. U d-dettall naqla ta' ġewwa, ġifieri qed naraw is-seats, l-steering, kollox preċiż. Kollox, għax diki, il-modeling, kollox. Anzi daw tal-vapuri għodu jgħidu lek nagħmlu 1 to 25 scale. Ejje jitkellmu b'dik jiena le, tkun taf li fejn ġej, pereżempju ħġieġa tiġri daqs ix-xini, oħra ma tiġrix l-steering affarijiet. Nimmaġna li għodda m'hemm xi għodda partikolari għalli. Chicksaw, cross cut. Hija kollox bl-idej. Bl-idej, bl-idej. Kemm jista' jkun m'għandaħħax affarijiet tat-torn għax m'għandix torn. Dejjem trid issib x'tad-datta għalija. Għax pereżempju għalfanal li niġri naħseb x'nagħmel. Mbagħad tuża l-immaġina ovvjament l-immaġinazzjoni ta' moħħok ukoll xejn. Eżempju dan taf x'għamilhom l-fanali ta' quddiem. Bat install tal-dana, nistan l-għaga, tal-television, sib television, sib television, ħatlu lilom, għazzar, mbat namil l-għazzar. Ovvijament, tuża l-immaġinazzjoni l-affarijiet iktar jiġu. Biex, tad-dattaw mażatti bħala fanal, l-għamma tkun se tagħmlu jaħdem bid-daw l affarijiet hekk, qed tifhem. All right, mela lissa grazzi. Jiena għaddef fis naqra wkoll żewwa mhix kollox ibiss, għalli nkun naf x'inti tagħmel. U għawek dan huwa il-Royal Opera House. Ta' Malta. Tal-Belt, ta' Malta.
Ara naqa kem daħal fil dettal għamel il-facċata da tijaw, veru? Għamiltu kollu, meta t-skellja. Kollu xieġifiri? Il-modeling kollu, meta t-skellja, t-tibda mill virus virusa l-axħar. Il-facċata tijaw, ġifiri? Le, d-dawra mejt, ħanuri. D-dawra mejt. D-dawra mejt. Ta' qabel ma waqa, mu fi oċek. Ekku, qabel ma waqa. Qabel ma waqa. Ġbissa għu nistan waqa u għara. Għanġibu bħallum. Bnejtu qabel jien. Kieku għadde għataj, ma ta' nċtax, il-turisti għek ma jajdu li meta ħatibnuħ, dejem rridu li jimbena. Sewa, kem għad l-eg zmin da? Domt, 9 months. U jiena kull ma rajt tiegħu dan huwa ritratti, infatti ritratt li għandek fuq qudiem biss. Kif minn fejn ġibthom biex għamilt fuq wara fina? Sajt il-ktieb tiegħu. Hemm kollox iva, hemm il-pjanti u kollox kif inhu. Sewa kif kien mill-ġib u wara u x'na fina. Ara dan awstrada reali minn hawn għax quddiem kien, kidħol minn hawn wara. Hawnhekk kien għall-VIPs dak iż-żmien avolja. Ma kanawx la sistema ta' dawl ma kellu għax dak waqas bid-dawl. Illum sara la rajpis. Xek hija vera. Il-belt ngħid li meta nkunx exhibition. U jiġu. Ħadd jieħdu exhibition hija? Nhar il-ħadd kont Bay Street, wieħed 20,000 ġew jarawhom. L-iżjed għalih. U l-antik li kienu jiftakruh mibni. Imma per eżempju dawn il-son barafostri għaw fuq xinu ma. Barafostri vera. Dak biex għamiltom? Dik iju, da le, dak għamilom li ħabib tijaj fuq il-torn. Għazzar, imma l-fqija l-oħrajn kollox bidejja. U trittara l-lavur. Fih 50 kolonna d-dawra mejt. 46 tondi għax għaw idħul. Differenti, għammerba differenti. Suġġeriment, ek it-fa kazetti doq l-opera ġewa ta' per esempio ħat qed jagħmel l-opera. Għax għad nimmaskjalja jtux minn ġewa. Kemm il-darba ta' ġol l-esti biex niskjalja ħnamlu minn ġewa, imma għandi problema. Ġifieri tiskjalja? Tagħmlu ġewa. U vojt minn ġewa? Vojt l-esti biex xi darba nagħmlu ġewa. Imma ġewwa mbagħad kif jaraw tagħmlu infetaħ. Tiftaħ il-bibien, tagħmlu pereżempju dalha. Tagħmlu pereżempju l-bibien hawn jinfetħu għax uqiegħed fuq l-arkata kollox x'in jiż-żarma u tittawal pereżempju minn ġo fija. Inħoss li iżjed aħjar pereżempju nagħmlu u nqiegħdu ħdej hekk. Sewwa. Biex pereżempju timmaġina int tkun qed taraħ f'exhibition timmaġinalu ġewwa kif kien qed tifhem biex ma noqgħodx dan. Jew inkella titqisek tibni nofsu hekk biss. Le għax mhux wieħed, għax jabka kieku pereżempju tagħmlu din naħa faċċata jew tinfetaħ, jinfetaħ il-faċċata. Għax minn hawn peress li kien hawn id-dħul, il-pal kien hawn hekk jinżel hawn wara. Qed tifhem, ma nistax nagħmlu pereżempju il-park li hemm. Għax hu kien tont minn ġewwa. Tifhem, ha biex tagħmel iva żommu il-park iżommu. Imtalla, għattifem. Sewa, nir-ingrazzjak ħafna tal-għajt nawek. Thank you, xej. U proset ħafna, tada xor sabiħ li għami. Viva Malta, Will Maltin. Viva Malta. Pretty bay, għawek, birze, buġa il-bajja sabiħ. Għanaxseb kiku ġej 30 sanilu lu għedin fil-bahar bħal sawek. Laqasilu 30, għanko 20 sanilu. Għabbero, 20 sanilu kol. Nadu l-bahar għonek. Għonek kien ġivjeri ħajt, semmek. Għonek kien għuram pa' fejn nizlu dajes, bliskalm, għemmek kien għamtaraċ biex nizlu n-nies, għawtak kienu fej jħallu dajes n-nies. Għumbat minnaw lem bahar kollu. Mux sem barra kien. Kien għallu kanol, minnaw lem kien bahar kollu. Sewa, ramla kien għed zaħra ħafna. U zaħra ħafna iza minn dik il-kantoni għallem kien għed ramla, għax id-dawra l-ħar kolla bahar. U kemm ilu li żviluppa hekk issa? Da 76-77. U għadu għaddej, naħseb ix-xogħol. Għax huwa għamlu ramla, mhux b'ramel tal-baħar dak, bli ddreġġjaw. Bli ddreġġjaw fejn jeħtu l-vapuri font, tefewħaw. Mhux ramel pur dak, bħal ramel tal-għadira hekk, dak ramel li ddreġġjaw. Allora huma fondaw il-baħar biex jiħtu l-vapuri u mlew il-bajja. Mela qegħdin hawnhekk fuq il-promenat ta' Birżeb Buġa fejn ħanispjegawlkom ftit dwar l-affarijiet. Ara xi tfajl fuq ix-xarb bil-bikini. Fejn qiegħda? Issa qabżet il-baħar, da skemm iddumma tħares inti.
taħġax fiex kienni. Bħal ma għatilkom għedin fuq il-promenat għawek Birżebbuġa u ħanitkellmu daqsxejn. Għara x-karozza d-dejja, għara x-karozza d-dejja. Fejn? Issa leħ eddaret il-kantoniera, daqskam id-dumma t-ħarasin. Diġi għabitċajt ta' id-li qalbi. Ta' l-axħar ta'. Mela, fuq il-promenat ta' Birżebbuġa u bħal ma kont qed ngħidilkom qabel ma' rajta! Rajta! Ġo? X'rajt rajt, issa l-festa ħadta mażalbum. Uffja, mankat li. Hekk ħanna l-ġewwa Birżebbuġa naħseb lejla. Taf tal-buni, it-taf tal-buni. Imma qegħdin il-bidu. Eħe. Wit il-buni l-ġewwa Birżebbuġa ġewwa. Le, Birżebbuġa ġewwa qegħdin noħlu ħafna ġewwa. Aħna lilna li konna tfal konna niġulhom u hawnhekk. Hawnhekk. Nimxu naqgħax għal jgħid ta' bil. Hawnhekk kien hawn qalblu. Iva, qalblu tal-ħadejġ. Sinjali qalba puri. Xi lampa fuq. Le. Tal-injam kien kross biex jindunaw fejn l-art. Sewa? Għaw dak jadu l-lembija fejn ġew nies. Eħe. Mbagħad nibdew deħli ġewwa għaw dak qabel kien raba. Eħe, raba ġifien number 4. Għalqa. Eh, għalqa. Erba, mhux number 4. Alright. Sewa? Issa ħa naqbdu il-kanal nagħdu aħna fejn jiħlu ta' Swiz tal-iskorfon. Għawna għedibu il-buni, sawa? Sawa. Umba jessi għan il-qo il-salini. Minna għu l-ġawa kien kollu salini. Tal-melħ. Sawa, isma l-għu kont għattajdi xaħġa li kienu jieġu xie zrira għaw. Iva, narta ħamis. Għawnek, flok jiddal passaċ, kien fos. Right? Jikomplu madak il-fos madak il-sulli jemem bek. Il-sulli bieċi minnu għardu għemem. Dak kien jibqa ħirċan barra tal-venda. U għaw jieħtu minna mekkin u zira u minna ħal-ohra. Ġifir n-nies ta' zurri. Ta' zurri, ħal-safi, rendi, ta' l-gudja u ħal-axa. U kienu jġu f-ġurnata partikolari. Il-ħamis. Il-ħamis. Il-ħamis kienu jizlu x-xarabak minna ħat ħarfar. Imma dana, kien meta kien ikollhom. Sal-50 kien għadhom jizlu. Le, waqt il-ġurnata ta' xogħol ġifir. Ejju, il-ħamis. Biex jiġu jgħu mu? Biex jiġu jgħu mu flasġi għal uf-senar, tarum nizinżir. Għal ċulta Birżebbuġa? Le, mġek, imma jkunu l-laqda l-inżlu il-nies il-zira. Sewa, għawek għandkom ukoll pitx tal-bocċi, u veru? Għanna pitx tal-bocċi. Sewa, u għadu jintużi sallun. Għadu jintużi sallun. Issa, rrit nsaqsik xi ħaġa oħra fuq il-kelma Birżebbuġa. Aħna l-ewwel għadna il-kelma Birżebbuġa hija minn biru Zebbuġa. Zebbuġa, għaw minn hija Birżebbuġa, minn hija Bur Zebbuġa. Bur Zebbuġa. Għax Bur Zebbuġa huwa għalqa kbira, blat u ħamrija, blat u ħamrija, mhux kollha ħamrija. Allura Bur Zebbuġa x'inhi? Bur. Bur Zebbuġa x'inhi allura? Kien hawn is-siġar ta' Zebbuġ hawnhekk? Aħna nafu xi ħaġa ta' Zebbuġ, imma mhux il-kunti tal kien jgħidu fl-antiku, għax fl-antiku aħna ma kulix hawn. Imma minn niżmin naraw, wara l-iskola qudiem il-Knisja, hemm kien kollu Zebbuġ, it-telet tal-geru kien ħafna Zebbuġ, fifni? Dak forsi f'hekk għamluha? Għatawhom kollha allura Zebbuġ. Baqa' ftit, baqa' ftit. Biex issa kulħadd qed iħawel Zebbuġ ja? Tajba wkoll. Viva Malta! Kien hemm wieħed daħlant il-parrukkil fis-sakra qallu ftaħ li lager. Qallu taffejt ħalta u qallu lager minn hawn. Qallu iva rrid lager minn hawn. Għallok ma ġittix lager ħażin għalik. Qallu mela għand il-lager, qallu mela x'ma tneħħiex it-tabella. Qallu neħ it-tabella għaliex, qallu għandek miktub barbier. Kull lokalità oħra Birżebbuġa hemm il-gażini, gażini tal-festa, gażini tal-futbol, tal-politika. E nibdew mill-festa li hija San Pietru sewwa. Tajjeb jew aħna ġewwa Birżebbuġa għal dawn l-aħħar snin. Inħolqu żewġ banet. Bis-saħħa ta' dawn iż-żewġ banet inħolqu atmosfera enormi miż-żgħażagħ waqt li jkun għaddej il-Marċ, waqt li tkun ħejja l-vara. Li ħafna nies li mhux minn Birżebbuġa u ħafna turisti jiġu ġewwa Birżebbuġa kemm jieħdu pjaċir bil-festa li tassir ġewwa Birżebbuġa. Bis-saħħa ta' dawn iż-żewġ banet ngħidu ngħidha qamet atmosfera hemm iż-żgħażagħ u kemm fil-kbar kulħadd jiċċelebra ġumgħa sħiħa jiċċelebraw ġewwa Birżebbuġa. Meta hija l-festa ta' San Pietru? Dejjem tiġi fl-ewwel ħadta wissu. Ħadta wissu u nafu li l-każini f'kull lokalità għandhom il-kuluri tagħhom, x'inhu ma' kuluri? Hemm il-kulur tal-ħodor u hemm il-kulur tal-ħomra. Tajjeb. Issa ħa nitkellmu fuq każini pereżempju futbol. Jessi, waħna tal-futbol għandna
għanna 300 ta' unek, għanna il-Third Division, li huwa tal-MEFA, li huwa tal-MFA, sorry. Unbat għanna il-Nursery, li jgħu l-istess, taħt l-istess kategorija, unbat għanna il-Club tal-Bolli United, u l-Bolli tal-Tigers, erba għanna, erba timijiet għaw, li jgħem jġildu għaw, għalbiex jġibu xi tazza li jgħu Zabbuġa, jgħena dajem nawgħalhom li kemm jista' jkun onesti fl-isports biex Bur Zabbuġa tieħu n-nejm tagħha għalma għal kemm qed intaqxej lura fl-isports aħna fit-Third Division, imma dejjem konna dejjem minn ta' fuq. Sewa okkażjoni iktar? Okkażjoni mbagħad hawn it-tnejn tal-politika u tal-Lejber u tan-Nazzjonalisti. Għadbi dawku mal-kazini li għanna. Għal-postijiet uħra l-edin irib il-bahar. Bir Zabbuġa bdiet biftit djar madwar il-bahar, pero l-lum nafu li kibret u nies li telqu minna u Malta zminilu. Jekk ħajġu għaw ħajaraw postijiet totalment fej qabel kien hemm li saru djar. X'inhu ma fejn huma dal-postijiet? Żgur dak li telqu fiż-żmien is-60s u s-70s kien hemm Merja għadha magħrufa sal-lun hija tal-Papa. Li jiġi wara l-Knisja naħa ta' fuq beħarfa u Bir Zabbuġa. Hemmhekk hemm tala estate ieħor bini li hemm fuq l-elf li jekk jiġu daw il-barranin jiftakru tal-Papa kollha blat kollha raba, jekk jiġu hemmhekk illun jaraw bini sabiħ għax imbena bis-sens. Li sar post jisum maqtuħ għalih. Imma hija ċa Bir Zabbuġa. Illum min jiġi li trabbaw dak in-naħat jgħidu hawnhekk qabel kont nafu kien kollu wieneb aħna, kien kollu blat, kien kollu raba, u llun ħajaraw il-kontra li kienu jaraw dak iż-żmien. Illum jaraw post modern, post sabiħ, li l-poplu ta' fajneħ fuq in-naħat tal-Papa. U n-nexxiet tant hemm sabiħ li kull min jiġi żgur ħajmur jara tal-Papa fejnu. U xfieħ xafieħ. U l-Papa ma komplenjax għax ħattulu dan il-post? Il-Papa ma komplenjax għax naħseb kien qabel il-Papa li għanna illun, jismu tal-Papa. Se, uħsibtu kien tiħaw jien. Mela, dorna dawra mhux ħażin ma' Bir Zabbuġa, nirringrazzjaw l-Sindku, s-Sur Joseph Farrugia u l-Kunsiller Tony Roberts. L-aħħar messaġġ minn għat-Sindku? Jiena l-aħħar messaġġ tiegħi li jiena aħna Malta mal-ewwel fajna rasna, lill-Maltin imorru kważi lil l-Australja. Jiena nawgura l-Australjani kollha, lill-Maltin kollha, speċjalment lil dak li huma minn Bir Zabbuġa ta' Tampari. Dan żgur li malli ħajrawna fuq dal-video jgħidu wara Ricky. Kif sar? Kemm xih illun. Jiena nawguralhom jiġu lej Malta, ebqgħu żgur li meta ħiġu ġewwa Bir Zabbuġa ħajraw l-iżvilupp li sar mill-Kunsill, li żgur ħajħossuhom gburin li huma Bir Zabbuġani bħali u bħal sieħbi tagħna Roberts. Nirringrazzjawkom ħafna u aħna niltaqgħu għal programm ieħor. L-ġimgħa d-dieħla. I love you Malta. I love you Malta.